Huwa żmien ta' sfidi kbar fejn tidħol l-ekonomija ta' pajjiżna mhux biss minħabba l-inflazzjoni, iżda aktar minn hekk minħabba l-andament ta' setturi varji fosthom dak tal-kostruzzjoni. Ir-rapport li ħareġ il-ġimgħa mill-Bank Ċentrali ta' Malta jindika b'mod ċar illi f'Ġunju kompla jonqos is-sentiment ekonomiku. Fil-fatt, xahar fuq xahar, is-sentiment naqas fis-setturi kollha ħlief fis-settur tas-servizzi u tnaqqis l-aktar b'saħħtu ġie reġistrat fis-settur tal-kostruzzjoni. Tibqa' inkwetanti wkoll ir-rata annwali tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet tal-konsumaturi. Din ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'Ġunju kienet fil-livell ta' 6.2% u allura fi kliem sempliċi jfisser li l-indiċi tal-prezzijiet baqa' fl-istess livelli. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali juri li f'Mejju l-produzzjoni industrijali kibret b'ritmu inqas maġġel filwaqt li l-kummerċ bl-imnut żdied brata marġinalment aktar maġla meta mqabbel ma' April. Fejn jidħol is-settur tal-kostruzzjoni l-permessi maħruġa f'Mejju għal bini kummerċjali naqsu meta mqabblin mal-livelli ta' sena ilu u anke xahar għal xahar. Kontrast il-permessi maħruġa għal bini residenzjali naqsu fuq ix-xahar ta' qabel iżda kienu f'livell kemm xejn ogħla mis-sena ta' qabel. F'Ġunju in-numru ta' konvenji tela meta mqabbel ma' sena ilu għalkemm naqas in-numru ta' kuntratti ta' bejħ.